Kien hemm reazzjonijiet pożittivi għall-inizjattiva li ħal Partit Nazzjonalista nhar il-Ħadd meta laqqa numru ta' artisti u professjonisti mis-settur kulturali, settur li għandu potenzjal enormi u li jeħtieġ ġiena ta' attenzjoni akbar. Mariella Pisani Bencini, waħda mill-preżentaturi ta' din il-laqgħa, sostniet ma' Net News l-importanza ta' dawn it-tip ta' diskussjonijiet e kif bħalissa l-artisti huma minsija fis-soċjetà tagħna. Dawn it-tip ta' diskussjonijiet huma importanti ħafna. Smajna wkoll waqt il-dibattitu, smajna lil Angel Gallia fil-fatt tajt li l-artist ħafna drabi huwa inviżibbli. Is-soċjetà issa ma jeżistix għaliha l-artist. L-artist huwa imwarrab, l-artist huwa minsi f'ċertu oqsma. Allura dawn id-dibattiti fejn jġibu dawn l-issues tal-artist, dak kollu li qed jiffaċċja l-artist illum, fuq kollox jagħmlu enfasi fuq l-importanza li kull soċjetà ikollha l-artisti tagħha. L-artisti li esprimu dak kollu li għandhom ġo fihom li allura jirrifletti wkoll il-bniedem tal-lum. Minnaħa ta' Angel Gallia għall-imma tal-arti u l-mużika sostniet li f'Malta mhux qed isir biżżejjed sabiex l-artist ikollu spazju ħalli jesebix il-ħiliet tiegħu. L-ispazju li jingħata l-artist huwa dejjem importanti għax l-artist juri kemm għandek soċjetà f'saħħitha, healthy. Il-kultura hija x-showcase ta' x'qed isir f'pajjiż. Inti meta tifraħ b'Malta ħaturi l-arti li qed issir, ir-riċerka li qed issir, dejjem l-aqwa mħuħ issa. Jiena nemmen li mhux qed isir fil-verità dak kollu li jista' jsir għandna ħafna artisti Maltin li ma jaħdmux bħala artisti, ġifieri daw qed jitilfu l-identità tagħhom u li qed jitilfuha huma qed titlifhom Malta. U għandna ikollna iktar għarfien minn kull livell biex dawn ikunu jistgħu jimirħu. Teresa Mikallef mill-Laqd Nazzjonali Każini tal-Banda sostniet li diskussjonijiet bħal dawn huma importanti hekk kif persuni minn setturi differenti jkun jistgħu jisimgħu u jitalmu minn xulxin. Mela dawn id-diskussjonijiet huma importanti ħafna għax hemmhekk nibdew nisimgħu lil xulxin fis-setturi differenti. Allura u nibdew nitalmu minn xulxin u ngħinu lil xulxin, jiġifieri hemmhekk nibdew inkabru l-fibra actually soċjali u kulturali ta' pajjiżna u tal-ġenerazzjonijiet il-futuri u preżenti. Il-President tal-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-Industrija tad-Divertiment u l-Arti, Maria Gallia, sostniet li dawn it-tip tal-laqgħat huma importanti sabiex verament nifhmu l-bżonnijiet ta' dan is-settur u tal-persuni involuti. Daw id-diskussjonijiet huma importanti għax minnhom nisimgħu il xulxin imma vera nifhmu l-bżonnijiet li għandu bżonn das-settur u n-nies li jopraw fih. Nifhmu li dan is-settur mhuwiex sekondarju, huwa pilastru ekonomiku, soċjali, huwa pilastru wkoll għat-turiżmu, huwa pilastru għan-nies u hija l-identità tagħna u hija importanti ħafna li nisimgħu u mhux biss nisimgħu imma naraw kif ħanoħolqu strateġija nazzjonali m'hemmx kuluri li ikonna għan wieħed dak li tas-settur jimxi id fit man-nies fis-settur u jimxi id fit ukoll mal-udjenza li tgawdih. Il-laqgħa tal-ħadd mexxiet minn John Bandi u Mariella Pisani Bencini u matul l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-opportunità li jisma' tħassib ta' dawn l-artisti, iżda fuq kollox il-viżjoni tagħhom għall-pajjiż aħjar.